Żewġ ħaddiema ta' Identity Malta li huma persuni akkaniti tal-Partit Nazzjonalista huma fost persuni investigati mill-Pulizija brabta mal-allegat racket ta' ħruġ ta' permessi ta' residenza lil barranin. Dawn id-dettalji kienu żvelati mit-torċa tal-ħadd. Wieħed mill-impjegati huwa Simon Carbonaro, 54 sena minn Birkirkara. Dan jiġi hu Sergio Carbonaro, preżentatur fuq l-istazzjon Radio 101 u ex-kunsillier f'isem il-Partit Nazzjonalista f'Birkirkara. Impjegati ieħor miġbur mill-Pulizija huwa Bakka Bela ta' 21 sena minn San Ġiljan. It-torċa tirrapporta kif fil-profil tiegħu fuq Facebook Abela jiftaħar bir-ritratti tiegħu waqt mass meeting tal-Partit Nazzjonalista. F'wieħed minnhom iż-żagħżugħ jidher bil-bandiera tal-istess partit fuq daru. Dawn huma 2 minn 3 ħaddiema li l-Pulizija ġabret għal iktar investigazzjoni fl-aħħar jiem wara li tmexxija ta' Identity Malta irrapportat dan l-abbuż lill-Pulizija u tat kull tarif relatat biex is-servizz tas-sigurtà jinvestiga il-każ u jinqabdu l-persuni li mexxew dan ir-racket. It-torċi tirrapporta kif dan huwa ġir li jġib fix-xejn il-kampanja li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista permezz tal-Viċi Kap Beppe Fenekadami li għal dawn l-aħħar ġimgħat ipprova jagħti l-impressjoni li tmexxija ta' Identity Malta għandha x'taħbi dwar il-każ. Fenekadami fetaħ attakk ukoll fuq it-tmexxija ta' Identity Malta, dan minkejja li kollox jindika li din kienet strumentali biex għaddiet kull tarif relatat biex każi ta' abbuż li kienu ilhom għaddejja snin jispiċċaw fid-dawl investigazzjoni tal-Pulizija. Jirriżulta li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ imorru lura għal 2011, jiġifieri jkopru wkoll żmien ta' Amministrazzjoni Nazzjonalista.